Pajjiżna għaddej minn mewġa qawwija ta' COVID-19. Il-varjant Omicron huwa ħafna aktar infettiv minn ta' qablu bin-numru ta' każijiet attivi qed jolew ta' kuljum, b'numru rekord ta' każijiet. Dan kollu jirrikjedi intervent f'waqtu. Hekk sostna l-Partit Nazzjonalista fejn ingħad li hemm bżonn ta' azzjonijiet serji b'saħħithom u trasparenti jitfit ma' infurzar ta' miżuri li naqsu l-firxa fil-komunità, anke fid-daw tal-ftuħ minn ġdid tal-iskejjel f'inqas minn 15 il-ġurnata oħra. Dan hekk kif aktar pazjenti huma rikoverati f'Mater Dei bżieda partikolari ta' pazjenti bi bżonn ta' kura intensiva qed iwassal għal pressjoni akbar fuq is-servizz tas-saħħa. Il-Partit Nazzjonalista żied jgħid li żieda tal-każi qed wassal għal posponimenti ta' operazzjonijiet, appuntamenti u trattamenti. Sitwazzjoni li qed tolqot ħażin lil mart u lil min huwa fil-bżonn. Il-partit qal li booster rollout b'aktar ħeffa joffri aktar reżistenza u herd immunity stabbli. U dan irid ikun akkumpanjat minn it-testjar mingħajr dewmien u contact tracing effiċjenti. Għalhekk, insistew dwar il-bżonn ta' aktar testing size f'dan iż-żmien ta' firxa qawwija u bżonn ukoll ta' aktar riżorsi uman li jikkumplimenta it-tim ta' contact tracing. Il-Partit Nazzjonalista qal li hemm bżonn sistema serja ta' self-testing responsabbli li jista' jkun reġistrat lill-Awtorità tas-Saħħa Pubblika. U bekk dan isarraf fit-tnaqqis ta' pressjoni esaġerata tat-testjar kemm PCR u rapid testing fil-komunità.